L-Awtorità Maltija l-Ambjent u l-Ippjanar issospendi d-deċiżjoni li kellha tieħu l-ħamis dwar applikazzjoni mill-Fondazzjoni tal-Konkatidral ta' San Ġwann biex ikun estiż il-Mużew tal-istess Katidral. Dan fl-istess ħin li jsir xogħol ta' tisbiħ. Il-Kap Eżekuttiv tal-Mepa Johan Butiġġieġ informa lill-Bord li l-vot ma setax jittieħed fil-laqgħa tal-ħamis minħabba li l-ambaxxatur tal-UNESCO talab ċerti kjarifiċi dwar il-proġett. Għal dastant il-vot dwar il-proġett se jittieħed wara li ssir aktar diskussjoni bejn ir-rappreżentanti tal-UNESCO u l-Fondazzjoni tal-Konkatidral ta' San Ġwann. Il-ħsieb hu li permezz tal-estenzjoni fil-Mużew tal-Konkatidral ikunu jistgħu jitgawdew id-29 arazz, il-parametri sagri, il-kappella ardente, il-kollezzjoni tal-fidda u l-manuskritti korali. Qed ikun propost ukoll li jsir ċentru iddedikat lill-Karavaġġo. Il-Fondazzjoni tal-Konkatidral ta' San Ġwann talbet lill-Mepa biex id-deċiżjoni tal-Mepa tittieħed malajr minħabba li l-ħsieb tal-Fondazzjoni huwa li l-proġett ikun lest tal-2018 meta l-Belt Valletta se tkun il-Belt Kapitali Ewropea għall-Kultura. Intant fi tmiem din il-laqgħa, iċ-ċermen tal-bord tal-Mepa Vin Skassar wissal lill-Astrid Vella mill-flimkiena l-ambjent aħjar war li l-ħamis filgħodu bagħtet email il-membri tal-bord tal-Mepa dwar l-applikazzjoni. Intqal li mhuwiex etiku li l-membri tal-bord ikollhom din it-tip ta' pressjoni b'mod individwali.